Iżbuħija u l-istorja sinjura tal-Gżejjer Maltin ġibtu lajn ta' mijiet ta' turisti, kif kollox jindika li fix-xhur li ġejjin Malta mistennija tara influss ta' nies ġejjin minn bosta pajjiżi differenti. Żvela dan il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Johan Buttigieg f'M1 News għal kif ix-xhur sajfin ta' Lulju u Awwissu se jkunu l-aħjar. Il-feedback li qed ikollna huwa li Lulju u Awwissu jidher li ħajkun tajjeb ħafna. Mill-bookings li qed ikollna speċjalment mill-Olanda, Danimarka u l-Ġermanja qed ikunu b'saħħithom ħafna. Johan Buttigieg għal is-sibt li ġej fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jinżlu 3 ajruplani mimlija turisti mid-Danimarka. Bħala titjiriet kien hemm żieda u għandna wkoll minn ċertu pajjiżi li semmejtlek attwalment l-airlines qed ikomplu jżidu anke aktar minn dak li kienu qed ibassru. Nista' ngħidlek huwa pereżempju s-sibt li ġej huwa mistenni li jiġu 3 ajruplani f'daqqa mid-Danimarka. Il-ħidma sfiqa tal-Awtorità Maltija Turiżmu tikkumplimenta l-istrateġija tal-Gvern fejn kull ma jmur qed isservi ta' spalla għal dan is-settur kruċjali biex wara pandemija jerġa' jqum fuq saqajh. Fl-ewwel ta' Ġunju Malta mistennija tiftaħ għat-turisti b'mod sigur fejn waqt li tkun qed tħares il qudiem biex tneħħi aktar restrizzjonijiet b'rabta mal-imxija.